Anthony Giusdecelis għal gvern nazzjonalista naqqas is-saħħa u responsabilità politika f'dan il-qasam. Dan billi dan is-settur l-ewwel kien immexxi minn Ministeru imbagħad Segretarjat Parlamentari biex illum hemm dipartiment li qed jieħu ħsieb il-bidja u l-agrikoltura. Il-gvern nazzjonalista qed juri abbandun sħiħ f'dan is-settur. Partit Laburista jwiet li dan is-settur ħajkollu persuna politikament responsabbli u ħajjagħmel parteċipazzjoni sħiħa tal-stakeholders kollha. L-stakeholders kollha ħajkollhom l-ispazju kollu biex flimkien nwettqu l-politika, nippjanawha u naraw x'hemm bżonn isir ħalli dan is-settur narġgħu nġebuh ċentrali fil-politika lokali. Il-kelliem ewlieni Laburista l-bidja u sa jitkellem dwar it-telqa li hemm bħalissa fil-Pitkalija. Semma kif il-gvern preżenti ilu aktar minn 10 snin jitkellem fuq pjana l-Pitkalija iżda ma sar xejn. Fakkar li l-Ministru George Policino kiewiegħed li kienet ser tinbeda sistema ġdida ta' grading fil-Pitkalija iżda din ma saritx. U qal li nuqqas ta' pjanar serju wedi li baqgħu ma twettqux qed jiżvantaġġaw il-produtturi Maltin. U qal li l-operaturi ilhom jistennew 8 snin biex jiġu rikonoxxuti. F'dan iż-żmien id-dħul tal-bdiewa naqas bi kważi 30%. Il-kelliem ewlieni Laburista Anthony Giusdecelis qal minkejja l-investiment qawwi li jagħmlu l-bdiewa għadhom mhumiex ċerti dwar il-ġejjieni tagħhom.